kemm hi sabiħa Malta. Ek leqewna madwar 50 student barrani li bħalissa jinsabu f'Malta bħala parti minn Youth Exchange li jitratta l-ħajja taċ-ċittadini fuq gżira. Ċipru, il-Greċja, Sqallija, Sardinja kif ukoll Malta huma l-5 pajjiżi li qegħdin jieħdu sehem f'dan il-proġett fejn ilhom għal dawn l-aħħar 7 ijiem jieħdu sehem f'attivitajiet madwar Malta u Għawdex. Diversi studenti saħqu magħna li gżira bħal Malta diffiċli ssib għax għalkemm aħna żgħar għandna kollox, buħud ifaħru l-kultura Maltija. Enjoyable for tourists, for people, for young people who want to get involved. I think that Malta is a very beautiful island with a lot of beautiful stories, beautiful structures. The culture is very nice. We saw a lot of historical sites like the churches and the buildings are very, very nice. Stefani Fenek, il-koordinatriċi ta' dan il-programm, saħqet ma' One News li waħda mill-affarijiet li dawn il-parteċipanti se jżommu għal omorhom il-ħbiberija. Il-ħbiberija ġdida li dawn il-50 parteċipant ikkreaw bejnietom mhux ħanejdu li aħna għamilniha il-ħbiberija imma il-mod kif ħdimna u kif irreaġixxew iż-żgħażagħ għal dil-parteċipazzjoni tagħhom. Dan il-programm se jintemm il-ħadd bil-parteċipanti jitilqu lura lejn pajjiżhom b'toma aħjar ta' kif ngħixu aħna l-Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.